Sport Malta se tkun qed tniedi edizzjoni oħra tal-programm On the Move, ħabbar dan il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar waqt konferenza tal-aħbarijiet hekk kif propju ninsabu fit-tmiem il-Ġimgħa Ewropea għall-Isport. Tajjar spjega kif Malta kienet koordinatriċi f'din il-ġimgħa li tant hija importanti għall-isport madwar l-Ewropa kollha. Kien hawn il-kap eżekuttiv ħabbar it-tiġdid tal-programm On the Move għax-xhur tal-ħarifa u x-xitwa. Sport Malta toffri programm On the Move li tagħti aċċessibilità għal programmi mit-tnejn sas-sibt wara l-iskola u anke s-sibt filgħodu. U dan nagħmluh billi nżommu prezzijiet baxxi, prezzijiet ma jolgħu qatt sabiex kulħadd ikun jista' jkollu aċċessibilità tal-programm u nagħmluh f'postijiet varji madwar Malta biex kulħadd isib l-ispazju fejn jagħmel il-programmi tagħna. Segretarju parlamentari għall-Isport Clifton Grima sostna l-importanza tal-aċċessibilità l-edukazzjoni u l-volontarjat fih dan is-settur. Qed inaħarsu anke l-aspett edukattiv qed issir propju enfasi li l-isport huwa parti sħiħ minn dik li hija l-edukazzjoni li rridu noflu il-pajjiżna u qed issir anke enfasi fuq l-aspett volontarju.